Bonġu lil kulħadd, illum qegħdin id-Decal House il-Mosta. Id-Decal House għandu varjetà ta' prodotti organiċi, u naturalment huwa wkoll grocery store żgħir fejn ħadd inqeda minn kollox, però mhux qegħdin hawn biex nagħmlu riklama d-Decal House. Qegħdin hawnhekk għax nagħmurikom naqra dik hija l-label tiegħu. Tajjeb, issa kan nippostjalkom l-indirizza fejn qed Decal House. Qegħdin hawnhekk għax illum ħajkollna grocery tour ma' ftit mill-membri ta' A New Better Life fejn ħankunu qegħdin naraw naqra li huma l-aħjar tip ta' ikel kif inti anka tażel minn ġo ħanut avolja huwa ħanut illi jbieħ diversi prodotti ġenwini, xorta hemm prodotti aħjar minn oħrajn għalina li aħna noqogħdu attenti biex ma ntellgħux ix-xaħamanzi biex inniżluh u naturalment anka toning. Ħadlobkom tiġġonjawna għax dal-waqt ħanibdew fil-fatt Facebook Live tal-event kollha kemmi u jekk għandkom xi mistoqsijiet tistgħu nkatpoġġuhom hawnhekk u jew nroġbgħu dak il-ħin jew jekk ma narhomx dak il-ħin inkellimkom aktar tard. Mela stay tuned, dal-waqt nibdew il-Facebook Live minn Decal House il-Mosta.